Kapitlu 12. U meta s-sultan sema dan il-kliem ta' Abram, u ordna li jittieħed il-ħabs. U Abram dam 10 tiem il-ħabs. U kif għaddew l-10 tiem, is-sultan ordna li slaten kollha, prinċpijiet u gvernaturi tal-provinċi differenti u denin biex imorru quddiemu. U huma għadu quddiemu u Abram kien għadu fid-dar ta' pruġunerija. U s-sultan qal lill-prinċpijiet u d-denin, smajtu x'għamel Abram bin Teraħ lil missieru. Dan hu dak li għamel, u jien ordnajt li jġibuh quddiemi, u dan hu dak li qal. U hu ma beżax f'qalbu, lanqas inbidel qudiem il-preżenza tiegħi, u wara issa hu qiegħed magħluq ġol-ħabs. U għalhekk iddeċiedu x'ġudizzju huwa mistħoq lil dan ir-raġel li kasbar is-sultan, li qal u għamel dawn il-ħwejjeġ kollha li smajtu. U huma l-koll wieġbu lis-sultan u qalulu, ir-raġel li kasbar lis-sultan għandu jkun mgħallaq ma' siġra. Imma li għamel dawn il-ħwejjeġ kollha li hu qal u li ddisprezza lill-Alla tagħna, għal dan għandu jiġi maħruq sal-mewt, għax dini il-liġi f'dan il-każ. Jekk jogħġob lis-sultan li għamel dan, ħallih jordna lill-qaddejja tiegħu biex jixelu nar kemm bil-lejl u kemm binar fil-forn tal-madum tiegħek, u mbagħad aħna nitfgħu lil dan ir-raġel ġo fih. U s-sultan hekk għamel, u ordna lill-qaddejja tiegħu biex jippreparaw nar għal 3 ijiem u 3 tiljieli fil-forn tas-sultan li hemm f'Kaldin, u s-sultan ikmandhom li joħorġu lil Abram mill-ħabs u jieħduh il-barra biex jinħaraq. U l-qaddejja, prinċpijiet, sidien, gvernaturi u imħalfin kollha ta' Slaten u l-abitanti kollha tal-pajjiż madwar 900,000 raġel għadu faċċata tal-forn biex jaraw lil Abram. U n-nisa u żżar kollha nġabru fuq is-soqfa u t-torrijiet biex jaraw x'kien qiegħed jiġri minn Abram. U l-koll għadu flimkien il-bogħod u ma kien fadal ħadd li ma marx f'dak il-jum biex jara din ix-xena. U meta Abram wasal, is-sħaħar tas-sultan u d-denin raw lil Abram u sejħu lis-sultan waqt li qalu, Sidna Sovran. Tassew li danu ir-raġel li aħna nafu li kien tifel li mat-twelid tiegħu il-kewba l-kbira belat l-4 kwiekeb li aħna tarrafna lis-sultan dwaru 50 sen ilu. U wara issa missieru wkoll kisel l-ordnijiet tiegħek u kasbrek billi ġablek tifel ieħor dak li int qatilt? U meta s-sultan sema kliemhom għada bil-kbir u ordna biex Teraħ jinġib quddiemu. U s-sultan qal, smajtx qalu sħaħar, issa għajdli sewwa, x'għamilt int u jekk tgħid il-verità tista' tkun meħlus. U meta ra li l-għadab tas-sultan kien kbir, Teraħ qal lis-sultan, Sid u sultan tiegħi, int smajt il-verità. U dak li d-denin qalu huwa minnu. U s-sultan qal, kif stajt int tagħmel din il-ħaġa li tonqos mill-ordnijiet tiegħi u li tagħtini tifel li int ma wellitx u li tieħu il-valur għalih? U Teraħ wieġeb lis-sultan, għax dak il-ħin is-sentimenti teneri tiegħi kienu eċitati għal ibni u jien ħadd tifel tal-qaddejja tiegħi u ġibtu lis-sultan. U s-sultan qal, min tak il-parir biex tagħmel dan, għajdli u taħbi xejn minni, u mbagħad int ma tmutx. U Teraħ kien imwerwer ħafna fil-preżenza tas-sultan. U qal lis-sultan, kien Ħaran ibni l-kbir li tani l-parir għal dan. U f'dawk il-jiem Ħaran kellu 32 sena meta twieled Abram. Imma Ħaran ma kien ta' parir lill-missieru dwar xejn, għax Teraħ qal dan lis-sultan sabiex jeħles lilu nnifsu mis-sultan. Għax hu beża ħafna
U s-sultan qal lil Teraħ: Ħaran, ibnek li tak il-parir għal dan ħajmut bin-nar ma' Abram. Għax is-sentenza tal-mowt qiegħda fuqu tal-li rribella kontra x-xewqa tas-sultan meta għamel din il-ħaġa. U f'dak iż-żmien Ħaran kien inklinat li jimxi fil-modijiet ta' Abram, imma żamm dan għalih. U Ħaran qal f'qalbu: Ara, is-sultan issa ħataf fil-Abram minħabba dawn il-ħwejjeġ li Abram għamel. U jiġri li jekk Abram jirbaħ fuq is-sultan, jien nimxi warajh, imma jekk is-sultan jirbaħ, jien nimxi wara is-sultan. U meta Teraħ qal lis-sultan dak li jikkonċerna lil Ħaran, is-sultan ordna biex Ħaran jiġi maqbud ma' Abram. U ġabuhom it-tnejn, Abram u ħuh Ħaran, biex jitfawhom fin-nar. U dakinhar l-abitanti kollha tal-pajjiż u l-qaddejja tas-sultan, prinċpijiet u n-nisa kollha u żgħar kienu hemm iħarsu lejhom. U l-qaddejja tas-sultan ħadu lil Abram u lil ħuh, neżżawhom il-ħwejjeġ kollha tagħhom barra l-ħwejjeġ ta' taħt tagħhom li kellhom fuqhom. U rabtulhom idejhom u saqajhom biħbula irqaq tax-xoqqa tal-għażel, u l-qaddejja tas-sultan refawhom u tefawhom it-tnejn fil-forn. U Jaħwe ħabb lil Abram u kellu kompassjoni għalih. U Jaħwe niżel u ħeles lil Abram min-nar u ma nħarax. Imma l-ħbura rqaq li bihom kienu rabtuh inħarqu. Filwaqt li Abram baqa' ma ġralu xejn u mexa fin-nar. U Ħaran miet kif tefawh fin-nar u nħaraq u sar irmiet għax qalbu ma kienx sewwa ma' Jaħwe. U dawk l-irġiel li tefawh fin-nar, il-fjamma tan-nar inferxet fuqhom u nħarqu, u 12 wieħed minnhom mietu. U Abram mexa f'nofs in-nar għal 3 ijiem u 3 lili, u l-qaddejja kollha tas-sultan rawh jimxi fin-nar, u marru jgħidu lis-sultan u qalu: Ara, aħna rajna lil Abram jimxi f'nofs in-nar, u lanqas il-ħwejjeġ ta' taħt li huma fuqu ma nħarqu, imma il-ħabel l-irqiq li bih kien marbut inħaraq. U meta is-sultan sema' kliemhom, ħassu bla saħħa u ma ridx jemminhom. Għalhekk bad prinċpijiet fidili oħra biex jaraw din il-biċċa. U huma marru u rawa u qalu lis-sultan. U s-sultan qam biex imur u jara. U ra lil Abram miexi lawn u lin f'nofs in-nar. U ra l-ġisem ta' Ħaran maħruq. U s-sultan tħasseb bil-kbir. U s-sultan ordna biex joħorġu lil Abram min-nar u l-qaddejja tiegħu resqu biex joħorġu il-barra u ma setawx, għax in-nar kien kullimkien u l-fjamma niżlet lihom minn ġol forn. U l-qaddejja tas-sultan ħarbu minna u s-sultan ċanfarhom waqt li qal: ħaffu u ħorġu lil Abram barra min-nar sabiex intom ma tmutux. U l-qaddejja tas-sultan reġgħu resqu biex joħorġu lil Abram il-barra u l-fjammi ġew fuqhom u ħarqulhom wiċċhom, tant li 8 minnhom mietu. U meta s-sultan ra li l-qaddejja tiegħu ma setgħux jersqu lejn in-nar mingħajr ma jinħarqu, is-sultan sejjaħ lil Abram: Ja qaddej Alla li huwa fis-sema, oħroġ minn nofs in-nar u ejja hawn qudiemi. U Abram sema' mill-kliem is-sultan u ħareġ min-nar u mar u qgħad quddiem is-sultan. U kif Abram ħareġ il-barra, is-sultan u l-qaddejja tiegħu kollha law lil Abram ġej quddiem is-sultan bil-ħwejjeġ ta' taħt fuqu għax ma kinux inħarqu, imma l-ħaber irqiq li bih kien marbut kien inħaraq. U s-sultan qal lil Abram: Kif inhu dan li int ma nħaraqx fin-nar? U Abram qal lis-sultan: L-Alla tas-sema u l-art li fih jinnafda u li għandu kollox taħt fis-seta tiegħu, u ħelisni min-nar li inti tfajtni fih. U Ħaran ħu Abram kien inħaraq u sar irmiet u fittxew lil ġismu imma sabuh ikkonsumat. U Ħaran kellu 82 sena meta miet fin-nar tal-Kaldin u s-sultan
prinċpijiet u l-abitanti tal-pajjiż meta raw li l-Abram kien meħlus min-nar ġew u mielu quddiem Abram. U Abram qalilhom la tmilux qudiemi, imma mielu quddiem Alla tad-dinja li għamilkom u servu lilu u imxu fil-modijiet tiegħu. Għax hu kien li ħalisni minn ġewwa dan in-nar. U huwa hu li ħalaq l-erwieħ u l-ispiriti tal-bnedmin kollha. U fforma lill-bniedem fġu fommu u ħarġu l-barra fid-dinja. U huwa hu li jeħles mill-luġieħ lil dawk li jittamaw fih. U din il-ħaġa li Abram ġie salvat min-nar u li Ħaran kien inħaraq deret tal-għaġeb f'għajnejn is-sultan u l-prinċpijiet. U s-sultan ta' lill-Abram ħafna rigali u taħ li ż-żewġ għaddejja kapijiet tiegħu mid-dar tiegħu u l-isem ta' wieħed kien Oni u l-isem tal-ieħor kien Eliezer. U slaten kollha prinċpijiet u għaddejja taw lill-Abram ħafna rigali tal-fidda u deb u perla u s-sultan u l-prinċpijiet tiegħu ħallew ħimur u telaq bislim. U Abram telaq il-barra minn quddiem is-sultan bislim u ħafna mill-qaddejja tas-sultan marru warajh u madwar 300 raġel ingħaqdu miegħu. U Abram mar lura dakinhar u mar fid-dar ta' missieru u l-irġiel kollha li marru warajh. U Abram serva lil Jaħwe Alla tiegħu il-jiem kollha ta' ħajtu u mexa fil-modijiet tiegħu u obda il-liġi tiegħu. U minn dak il-jum il-qoddim Abram anqal il-qlub ta' wlied il-bnedmin biex iservu lil Jaħwe. U dak iż-żmien Naħor u Abram ħadu nisab martom għalihom. Il-bniet taħuhom Ħaran. Il-mara ta' Naħol kienet Milka u l-mara ta' Abram kien jisimha Saraj. U Saraj, il-mara ta' Abram, kienet ħawlija ma kellix ulied f'dak il-jiem. U fit-tmiem is-sentejn mindu Abram kien ħareġ min-nar, jiġifieri fit-52 sena ta' ħajtu, ara is-sultan Nimrod għad f'Babilonja fuq it-tron. U s-sultan raqad u ħolom li kien qiegħed wieqef ma' truppi u l-eżerċiti tiegħu ġewwiet faċċata tal-forn tas-sultan. U refajnejh u ra raġel fix-xeqq ta' Abram ħireġ il-barra mill-forn. U dan ġew qatt quddiem is-sultan bix-xabla tiegħu misluta. U mbagħad qabeż fuq is-sultan bix-xabla tiegħu u meta s-sultan ħarab mir-raġel għax hu kien beżan, ir-raġel waddab bajda fuq ras is-sultan u l-bajda saret xmara kbira. U s-sultan ħolom li truppi tiegħu kollha għerqu f'dik ix-xmara u mietu. U s-sultan telaq jiġri ma' 3 irġiel li kienu qudiemu u ħarab. U s-sultan ħares lejn dawn l-irġiel u huma kienu libsin bil-bis ta' lussu bħal ħwejjeġ tas-sultan u kellhom is-sura u l-qawwa ta' sultan. U hekk kif kienu qegħdin jiġru, ix-xmara reġgħet inbidlet f'bajda quddiem is-sultan u ħareġ għasfur żgħir minn ġol bajda li ġie quddiem is-sultan u tar għal rasu u qala l-barra għajn is-sultan. U s-sultan tnikket ħafna bil-viżjoni u qam mir-raqda tiegħu u l-ispirtu tiegħu kien aġitat u hu ħass biża' kbir. U filgħodu s-sultan qam mis-sufan tiegħu bil-biża' u wordna l-orrief u sħaħar kollha biex jiġu qudiemu u qalilhom il-ħolma tiegħu. U għaddej għaref tas-sultan jismu Anukki wieġeb lis-sultan u qallu: dan mhux xejn għajr ħlief il-ħażen ta' Abram u n-nisel tiegħu li ħajqum kontra sidi u s-sultan tiegħi fil-jiem li ġejjin. U wara, jasal il-jum meta Abram u n-nisel tiegħu u wlied daru jagħmlu gwerra mas-sultan tiegħi. U huma jirbħu lill-eżerċiti u truppi kollha tas-sultan. U fuq dak li jintatt dwar 3 irġiel li rajt kienu jixbħu lilek u li ħarbu, dan ifisser li jint biss taħrab ma' 3 slaten, mislaten tal-art li ħajkunu miegħek fit-taqtija. U dak li jintrajt dwar ix-xmara li nbidlet f'bajda bħalma kienet, u l-asfur iż-żgħir li qala l-barra għajnejk, dan ma jfisser xejn ħlief lin-nisel ta' Abram ħajoqtol is-sultan fil-jiem li ġejjin.
Din hija l-ħolma tas-sultan tiegħi u din it-tifsira tagħha. U l-ħolma hija vera u t-tifsira li għaddejtija tak hija tajba. Issa għalhekk, sultan tiegħi, żgur li taf li issa hija 52 sena minn mindu d-denin tiegħek raw dan fit-twelid ta' Abram. U jekk is-sultan iħalli lil Abram jgħix fuq l-art, dan ikun ta' dannu għal sidi u s-sultan tiegħi. Għax sakemm Abram jibqa' ħaj, la int u lanqas is-saltna tiegħek ma tkunu stabbiliti. Għax dan kien magħruf minn qabel waqt it-twelid tiegħu. U għala ma joqtlux is-sultan tiegħi sabiex il-ħażen tiegħu jista' jinżamm minnek fil-jiem li ġejjin. U Nimrod sema mill-kliem ta' Anuki u bad bil-moħħ ftit mill-qaddejja tiegħu biex jaqbdu lil Abram u jġibuh quddiem is-sultan sabiex jingħata il-mowt. U Eliezer, il-qaddej ta' Abram, dak li s-sultan kien taħ, kien f'dak il-ħin fil-preżenza tas-sultan. U hu sema x'kien ta' parir Anuki lis-sultan. U dak li qal is-sultan biex iwassal għal-mowt ta' Abram. U Eliezer qal lil Abram, aġġel, u salva lil ruħek biex int ma tmutx minn idejn is-sultan. Għax hekku li raf ħolma li tikkonċerna lilek, u hekk fissira Anuki, u wkoll hekku l-parir li Anuki ta' lis-sultan fuqek. U Abram sema minn kelmet Eliezer u Abram aġġel u ġera lejn is-sigurtà tad-dar ta' Noè u ibnu Sem. U ħeba lilu nnifsu hemm u sab post ta' sigurtà. U l-qaddejja tas-sultan ġew fid-dar ta' Abram biex ifittxuh imma ma setgħux isibuh. U fittxewh madwar il-pajjiż u hu ma setax jinstab. U huma marru u fittxewh f'kull direzzjoni imma ma setawx jiltaqgħu miegħu. U meta l-qaddejja tas-sultan ma setawx isibu lil Abram, reġgħu lura ant is-sultan. Imma r-rabja tas-sultan għal Abram trażnet għax huwa ma sabux. U s-sultan warrab minn moħħu din l-affari dwar Abram. U Abram inħeba fid-dar ta' Noè għal xahar, sakemm is-sultan kien nesa din l-affari. Imma Abram kien għadu beżan mis-sultan. U Teraħ ġie bil-moħħbi biex jara lil Abram ibnu fid-dar ta' Noè. U issa Teraħ kien sew f'għajnejn is-sultan. U Abram qal lil missieru, ma tafx int li s-sultan qiegħed jaħseb biex joqtolni u li jġib fix-xejn ismi fuq l-art bil-parir tal-kunsilliera tiegħu. U lil min għandek hawn? U x'għandek f'din l-art? Ejja ħamorru flimkien fl-art ta' Kanan sabiex neħelsu minn taħt idejh li ma tmurx int ukoll tinqered minnu fil-jiem li ġejjin. Int ma tafx jew ma smajtx li mhux bl-imħabba li Nimrod tak dan l-unur kollu imma x'jaqbel lilek li mlik b'dan il-ġid kollu? U jekk jagħmillek ġid akbar minn dan, żgur li dawn huma fruwat tad-dinja. Għax il-ġid u r-rikkezzi ma jiswaw xejn fil-jiem tal-korla tal-għadab. U issa isma' minn dak li qed ngħidlek u ejja nqumu u mmorru fl-art ta' Kanan. Il-bogħod mill-ħsara mingħand Nimrod u nservu lil Jahwe li ħalaq lilek fl-art u jkun dan jiswa lilek u nwarbu kull ħaġa li inti tfittex jew li ma tiswa xejn. U meta Abram tem jitkellem, Noè u ibnu Sem wiġbu lil Teraħ u qalulu, hija minna l-kelma li qallek Abram. U Teraħ sema minn dak li qal ibnu Abram u Teraħ għamel dak kollu li qal Abram. Għax din li s-sultan ma jikkawżax il-mowt ta' Abram kienet ġejja mingħand Jahwe.